Jisalmu rekluti l-ġodda u dawk li ilhom fil-korp. One Youth daħal esklusivament fil-post hekk kif għadu taħt kostruzzjoni. Il-Korp tal-Pulizija ilu mill-1988 l-ewwel akkademja kienet dik f'Santirmu u baqgħet tisservi bħala Akkademja tal-Pulizija sal-2012 peress li Santirmu sarlu r-restawr. Imbagħad l-istess akkademja mxiet tal Santa Venera fejn minn hemm damet sa Novembru li għadda. Il-binja l-ġdida f'Takandja hija mamra b'żewġ swali kbar fejn fil-jiem li ġejjin ser ikunu qed jitħarġu r-rekluti l-ġodda u dawk li ilhom jagħtu s-servizz tagħhom fil-korp. F'din l-akkademja ser ikun hemm ukoll assembly hall, librerija, kamra tal-kompjuter u uffiċini tal-amministrazzjoni. One Youth tkellem mal-kap kmandant il-ġdid tal-Akkademja tal-Pulizija Joe Kakija fejn qalilna x'ser ikun l-ewwel passi li ser jieħu fit-tmexxija tal-Akkademja. L-ewwel pass li għandi f'moħħi huwa li nagħmlu rieżami tat-taħriġ li kien qed jingħata sabiex inkomplu ntejbu fuq kemm tar-rekruti l-ġodda iż-żgħażagħ li jaħdmu fil-korp għall-ewwel darba kif ukoll dawk il-membri tal-korp li ġa qegħdin iservu fil-korp biex ikompli jingħata t-taħriġ tul il-ħajja kollha. Staqsejnieh ukoll ser ikun qed jagħmel differenzi minn qabel. Differenza primarja li beħsibni nagħmel huwa li ikollna lecturing staff full time għall-ewwel darba minn meta twaffqet l-Akkademja fl-1988. L-Akkademja tal-Pulizija l-ġdida bla dubju ser tkun post attrazzat aktar biex il-Pulizija jieħdu t-taħriġ meħtieġ ħalli jkunu jistgħu jaqdu dmirijietom bl-aktar b'mod professjonali u kif jitolbu żminijiet tal-lum.